servizzi għal ħadd ħliefek. Nilqakom għal podcast ieħor minn din is-sensiela ta' ħadd ħliefek. U sa issa naħseb diġà drajtu ftit il-format ta' dan il-podcast kif ikun nitkellmu ħafna naturalment dwar is-servizzi li huma offruti minn Fita u llum għandna suġġett partikolari ħafna, suġġett li forsi ma nitkellmux daqshekk fuqu, però huwa importanti, interessanti u meta nibdew niddiskutuh naqra iktar, insuru nafu aktar dwar is-servizzi u naħdmu aktar lejn aċċessibilità u komunikazzjoni. Illum ħan nitkellmu dwar servizz li huwa dwar l-awditjar tal-websites, illi naturalment meta dak li jkun imur jidħol fuq website online u jara naqra kemm hija aċċessibbli din il-website, però ibqgħu magħna minn hawn ftit ieħor ħan nibdew nitkellmu ħafna aktar dwaru ma' rappreżentant ta' Fita. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek. Uża kemm il-ħaqt l-estate ftit ruħi b'naqra kafè ta' Michel Adoro, għandna naqra ilma għal Javier. Fil-fatt miegħi hawnhekk fl-istudju għandi lil Javier Vella illi propju jaħdem il-Fita. Kif inti Javier? Ħarrajta mhux ħażin. Grazzi tal-li jiena qatt magħna. Ta' xejn. Diġà qed li ħankun qegħdin nitkellmu fuq website auditing, l-awditjar tal-websites, però x'inhu xogħolok eżattament inti hawnhekk? Xogħli huwa li jiena supervisor li ndur fuq il-Web Audits Department bażikament u nikkompajla l-final report biex jinbagħat lin-nies il-klijenti tagħna. Għandkom dipartiment apposta fejn hemm Eżatt. ħafna computers idej xulxin, Ejja. ħafna nies jaħdmu. Kif jitmexxa d-dipartiment ġifieri? Bażikament fit-tim tiegħi din erba' naqasmu tnejn minnhom jieħdu ħsieb rigward fuq color contrast issues u tnejn minnhom jieħdu ħsieb fuq screen reader issues. Interessanti ħafna issa nitkellmu naqra iktar fil-profond fuq dan li għadek kif semmejtilna. Però x'inhu eżattament l-awditjar tal-website? Forsi tispjegalna naqra iktar fid-dettall. Bażikament huwa xogħol li jkun hemm spot fej iktar manwali u iktar nużaw tools AI fl-istess ħin. Issa, il-ħaġa hija li meta tkun tuża tools manwali għandek bżonn nies li fis-sens tagħna aħna nużaw persuna li hija visual impaired u persuna sighted li tkun magħha. Dan huwa biex meta nkun qed nużaw screen reader bażikament kun nafu l-iskop kif jinħadem għal Meta persuna qed sighted. screen reader ġifieri. Issa dan huwa jkun tipo ta' tool fejn Alright. il-computer jaqralek xi tkun qed timmuvja fiha il-ħaġa. Ġifieri inti u tennavika fuq l-screen. Eżatt, ma Dan l-screen reader ikun qed jirrekordja il-moviment kollu. Eżatt, jaħu meta eżempju tkun miexi minn fuq għal isfel jekk ħatafas l-arrowki biex timxi fuq buttuna oħra ħajjgħidlek x'in il-buttuna. Okay, alright, Eżatt. jispjegalek. Hija. Isu persuna ħeqralek Aha, xi aha. tkun qed tagħmel. Il-proċess biex isir l-awditjar ġifieri hemm persuna qed tpoġġi bil-qiegħda daqs li kieku ħadd taċċessa din il-website partikolari. Eżatt, jaħ. Mbagħad qisha tibda tafas fejna fjena tidħol fuq il- Eżatt. jekk minn ikun hemm aħna, buttuna contact tittastja, us u dawn eżatt, l-affarijiet aha. hekk. Issa, għal xi hija daqshekk essenzjali li jkun hemm aċċessibilità online. D-dinja tal-lum, bażikament, kollox qed isir kollox online. Ekku. Karta ta' news, affari oħra, tinqalab kollox fuq online. Allura li tkun hemm kollox aċċessibilità, n-nies li jkun mhux sighted, anzjani u hekk, ħajużaw l-online ukoll issa ta' żmien li qed joħorġu kollox fuq online. Qed nitkellmu fuq faxxa ta' nies li huma vulnerabbli, ġifieri qegħdin eżatti, nitkellmu diżabilità, anzjani, tfal ukoll Eżatt, naturalment. Allura importanti li tkun dejjem aċċessibilità u l-website ħalli tkun tajnuna lin-nies ta' diżabilità jkun rridu jaraw ma stess, tkun taħdem sewwa għal-jom ukollu. X'inhi l-iktar priorità li tingħata għal ċertu affarijiet? Ma nafx, jiena ma nafx xejn fuq da suġġett, ġifieri. Kun hemm ħafna problemi meta nkun qed nżuru għall-website biex kbira jkun hemm ritratti jew buttuna li eżempju kun search button, ma jgħidlekx li hija search button, jgħidlek li buttuna biss. Persuna jekk jmur fuq mhux se jkun jaf fejn irid jisserċja. Fimt ġifieri mbagħad l-update isir fuq dan Eżatt, L-screen aħna ntuhom reader. is-suggestion tagħna u ma jabdejtjawha id-developers tagħhom. U x'inhu huma l-aktar problemi li ssibu pereżempju fuq dan il-tip ta' awditjar? Kif għatlek di Ta' tal-buttuna search button, eżempju, u jkun hemm ħafna l-istruttura tagħha. Bażikament it-titlu għal wieħed suppost jkun użel heading level 1, imma l-biċċa kbira eżempju jkun heading level 2.
Sa jekk user Meta qed tgħid heading level 1 u heading level 2. heading level 1 ikun juri l-istruttura tal-paġna. Ġifieri jekk ħad tiftaħ il-paġna Okay. u l-paġna jisimha homepage, Aha. l-ewwel titlu jrid ikun homepage, ma jistax ikun about eżempju. Qed nitkellmu pereżempju fuq persuni li huma nieqsin mid-dawl. Eżatt, U xek. ejja. U mbagħad kif tista' tgħin l-anzjani wkoll l-istess bl-screen reader? Tista' jekk ikun hemm ċertu anzjani li ħajużaw screen reader ħadd tkun tgħin ukoll. Ma jekk mbagħad visually importanti li l-heading level 1 ikun always at the top of the page biċċa kbira. Ħalli l-persuna jkun jaf li dak huwa t-titlu tal-paġna. Imma mbagħad persuni pereżempju b'diżabilità oħrajn li huma vulnerabbli ħajkollhom għajnuna kif jużaw l-screen reader ukoll u xek. Hija mela l-fita toffri da servizz. Il-fita toffri dan is-servizz, ġifieri persuna illi tixtieq illi pereżempju is-servizz ukoll illi tingħata fil-komunità tagħna meta jmorru persuni minn fita jgħalmu lill-anzjani huwa involut ukoll l-screen reader f'dak il-każ? Hija għandna ċertu nies li jafu jużaw screen readers partikolari. Eżatt, għax naturalment da kollu jiġi pjanat skont il-persuni wkoll, ġifieri jekk hemm persuna li għandha bżonn tuża l-screen reader mela allura t-tagħlim ħajjenata id-dedikat għal dik il-persuna wkoll. Però ħanerġa' nistaqsik l-istess mistoqsija b'mod differenti. Fita kif qiegħda tajn lil dawn l-organizzazzjonijiet differenti biex naturalment tgħinhom f'dan il-proċess jew anki forsi fil-bidunet meta għandek kumpanija li ħad tagħmel website, kumpanija ġdida. Bażikament, aħna nintaqgħu ma' kumpanija li jkunu jridu jagħmlu il-website tagħhom. Il-proċess jibda billi nintaqgħu nagħmlu meeting, jgħidulna xi jridu huma bħala xogħol min-naħa tagħna, jekk iridux eżempju aċċessibilità top, kemm pages fiha l-website u niftehmu minn hemm. Once li jsir dak l-argument kollu u nitkellmu, u mbagħad ikun hemm agreement li jsir min-naħa tagħna, nibagħtuh u jiċċekkjaw huma jduruh, jaraw jekk jaqblux. U minn hemm aħna ntuhom data wkoll ta' kemm perjodu kemm idum bejn u ieħor. Il-proċess biex jiġi tranġat. Eżatt, jaha. Imma jista' jsir il-proċess qabel ma timbena l-website mill-bidunet? Hija mela. Idealment, Eżatt, naħseb jaha. dik hija Ejja. il-mod ideali u xek. Semmejna wkoll l-aktar problemi komuni illi tintaqgħu magħhom. Però kemm huwa faċli li jkun hemm problema u mbagħad eventwalment tissolva? Le, faċli ħafna, tipo problemi jkunu vera small ħafna l-issues. Xi ħaġa li fil-coding ikun vera small mistake min-naħa tad-developers li xej li aħna stess nistgħu jekk iridu nurhom kif jista' jsir din il-ħaġa biex tissewwa. Issa pereżempju jekk għandna persuna illi huwa sit ta' negozju, sit ta' website insomma, x'inhu l-benefiċċji għalih illi kollu din l-accreditation, illi jieħu ċertifikazzjoni? Fimna il-benefiċċji tiegħu li l-ewwel net ħatkun tajba li għax jagħmel il-website aċċessibbli għan-nies kollha ħalli jaraw għan-nies. Kemm ukoll once li l-audit tkun pass minħa tagħna li hu tajjeb, jieħdu dejjem ċertifikat certified by FITA li jkun jissertifikaw fil-website bħala fil-footer biex turi li ġiet ċertifikata minnaħa tagħna li ġiet għaddiet kollu sew u li tista' timprovjana aktar. Ekku. Qegħdin nitkellmu naturalment fuq negozji differenti. Ġifieri intom tikkejterjaw għal kulħadd fl-aħħar mill-aħħar. Eżatt. Ġifieri qegħdin nitkellmu fejn fjena. Eżempju, negozju fejn jidħol catering, jien naf events, dbieħ, affarijiet. Illum il-ġurnata naħseb wara l-COVID tant inbidlet ħajjitna. Jiena nagħmel ħafna online shopping pereżempju. Sewa, illi qed tidħol online u tagħżel prodott illi trid tordna online. Issa meta jkun hemm iktar aċċessibilità, il-klijent li qiegħed jixtri huwa kulħadd. Mhux qegħdin nikkejterjaw għal dik in-niċċa ta' nies illi forsi aħna bħala persuni jew bħala sidien ta' negozji nħedhom for granted illi m'hemmx problemi ta' aċċessibilità, m'hemmx problemi ta' dawl ta' vista jew vulnerabiltajiet oħrajn, anzjani. Tagħtu importanza wkoll il-mod ta' kif huwa miktubin l-affarijiet pereżempju biex tispjega. Importanti għax fil-fatt tkun hemm uħud fej parti li meta tkun qed teqleb il-lingwa minn Malti għall-Ingliż fil-website ċertu kliem ma jinqalbux fil-Malti. Jew kun hemm ċertu spelling mistakes fiha. Dan naħseb isir kollox bl-AI u xek. Eżatt, jaha. L-AI mhux ħajdejjem ħajdik Malti sew, mhux dejjem ħajdik klim tajjeb. Allura aħna nduruhom manually visual persons, nżuruha bil-kwiet
u naraw nqogħdu attent iktar fid-dettall. Ħa nistaqsik ftit iktar id-dettall li staqsejt fuq li semmejt inti issa. X'tip ta' dettalji aktar? Pereżempju, il-font, jew jista' jkabbar il-persuna mbagħad. Il-font mbagħad għandek option fil-website dejjem fejn tista' tnaqqas jew tkabbar jew tħallih l-istess. Li tkun buttuna fej once tafasha tiġi manually inserted fil-website. Eżatt. X'iktar is-search buttons. Search bar mbagħad għandek ukoll fej jitlalek bl-screen reader meta tkun testjaw aħna jitlalek l-element list fej jori ikollok il-links, il-buttons kollha listed u taranti toqgħod qellef fiha. Mbagħad ikollok eżempju fej jkun hemm mod li jkun unlabeled, jorik mill-ewwel li huma unlabeled f'dik l-element Label list. ġifieri ma jkunx hemm immarkat Eżatt, il-label li jingħata. Qed nitkellem hekk għall-benefiċċju forsi tal-anzjani li qegħdin iseguna li ismani mingħajr ma rridu anke jiena kważi jiena ħafna ikbar minnek illi ma tlajniex f'dinja teknoloġika li awtomatikament anke meta nsemmu website jew computer dak li jkun qisu jinġibet naqra lura għax is-suġġett mhuwiex daqshekk komdu fih. X'iktar eżempji iktar hemm? Hemm ukoll imbagħad once li tkun qiegħed fuq link ċertu minna tafasha u l-link ma tinfetaħlekx jew tinfetaħlek paġna oħra. Hemmhekk tkun għata problema aktar fid-dettall fej fil-coding stess li jagħmlu developers iridu jiġu jinbidel il-URLs u affarijiet oħra. Eżatt. Jiġifieri il-proċess li qed isir ħajkun hemm persuna ħatpoġġi bil-qiegħda u ħadd ittestja l-aċċessibilità. Jiena meta ġieli nkun hawnhekk qed indur ftit fil-kurituri ta' fita nara anke persuni illi fil-fatt huma nieqsin mid-dawl ukoll illi ipoġġu bil-qiegħda u nibda narhom għaddejjin ikunu qed jagħmlu x-xogħol tagħhom. Jiġifieri hemm struttura fil-proċess u hemm tim ta' nies b'aċċessibiltajiet differenti illi hemmhekk huma qegħdin jagħmlu dan l-awditjar. X'kemm idum beħet ieħor il-proċess? Jiddependi fuq il-paġni, kemm fiha paġni website, Żgur. x'tip ta' Għax minn website tal-oħra ara kemm hemm. Dependi x'kemm fiha knowledge fija l-website stess, biċċa kbir ħajdu hekk paġni kollok bej 12 pages a website, mhux daqshekk fid-dettall, maybe it takes 3 to 5 days. Okay, mhux daqshekk twil il-proċess. Mbagħad jiġifieri jmur jingħata tipo l-correction u tistgħu terġgħu tiċċekkjaw wara. Eżatt. Correction jisna teachers hekk, it-teachers qegħdin jiċċekkjaw. Very good, ħażin, u jerġa' jingħata. Eżatt, dik imbagħad once every 6 months ikun hemm riskor fej niċċekkjaw fuq ir-report li għaddew nerġgħu niċċekkjaw il-website ħalli jekk jinbidel xi ħaġa jimprovja dejjem jimprovja l-iskor ovvjament. Ekku, skont l-iskor, ekku. Isma' nistaqsik xi ħaġa oħra. Jista' jsir awditjar fuq applications ukoll mhux websites biss? U anke fuq hardware nistgħu nagħmlu. Iva, kif? Hardware kif? Bażikament l-ATMs kun hemm min visual impairment, person imur jidura, mhux kulħadd eżempju ħajkun jisma' tifhem. We test on them as well. Interessanti. X'iktar jiġifieri hardware li jista' jinbidel is-software tiegħu bħalma qed issemmi inti ATM taħdmu direttament mal-banek u mbagħad dak il-każ. U apps u applications. Mobile apps ukoll ndurhom l-istess ħaġa jkun hemm biċċa kbira jkunu iktar implemented mill-website għal mobile apps u jkunu iktar designed bħala applications. Mallum il-ġurnata jiena nara minni iktar nuża apps milli nuża websites marelli għax tantaw apps speċjalizzati fuq ċertu affarijiet li jekk irid pereżempju naħdem fuq xi ħaġa ta' health għandi app apposta, jekk irid nagħmel eżerċizzju għandi app apposta. Illum id-dinja it-teknoloġija qiegħda vera avvanzata. Però mbagħad għandha l-anzjani tagħna wkoll illi jieħdu interess kbir, vera jixtiequ jitgħallmu, fil-fatti kellna programm fejn intqajna wkoll ma' persuni li jmorru fil-komunità jagħmlu l-outreach, rajna kemm żviluppat anki t-teknoloġija fid-dinja tal-anzjani illi llum il-ġurnata jixtrullek it-tablet u għandhom iktar aċċessibilità u komunikazzjoni mal-familja. U jridu jitgħallmu xi ħaġa vera sabiħa. L-aħħar mistoqsija, qabel ma nagħlqu din il-parti tal-podcast tal-lum. Mela, jekk qed għall-benefiċċju ta' dawk li qegħdin iseguna is-sedien tan-negozji x'iridu jagħmlu biex ikunu jistgħu forsi ma dditilhomx minn rashom dejjem ma qed isegwu lilna u jgħidu jew forsi il-familjari tagħhom li qed isegwu lilna jistgħu jitkellmu ma dak li jkun li jkollu negozju jgħidlu ismani għax ma tiċċekkjaħħiex il-website tiegħek, għax ma tagħmilx awditjar tagħha. X'inhu l-proċess, x'iridu jagħmlu?
Bażikament il-proċess huwa li jew jikkontattjawna għandna jew fuq it-telefon 2276-8008 jew nkella jibgħatulna email fuq info@fitamalta.com jew nkella web audits@fita.malta.com. Alright, jekk ma jispurtax wejn intellaw ftit anki din l-informazzjoni anki fuq l-iskrin tagħna jew inkella fil-deskrizzjoni anki meta jitla il-podcast. Ikolkom sitwazzjonijiet fejn ikolkom klijenti li qed jiċċekkjaw website u l-klijenti stess jistaqsu li jew jirrapportaw li m'hemmx. Ija, u kieku aħna nissuġġeraw li jekk jagħmlu jiġu once li jkun qed il-website qed tinbena jiġu kontattjawna ħalli nilqgħu minn qabel il-problemi li jkun hemm. Jew bil-kontra, klijenti li qed juża website diġà żviluppata u lesta u jgħid istradi mhix aċċessibbli dil-website. Jista' jkun ukoll ejja. Ġifieri s-sidien tan-negozji jgħidulhom il-klijenti stess Mela. illi. Proset, il-messaġġ finali li forsi tixtieq tħallilna qabel ma nagħlqu din ir-rokna min-naħa tagħkom. Messaġġ tiegħi huwa li importanti li l-website għamlu aċċessibilità ħabba twajjeb tagħkom u ħalli anke iktar nies jiġu iżuru aktar malaj, ma jkollhomx l-ebda problemi biex iżuruha. Ekku. Dak kollox. Vantaġġi biss fiha s-sitwazzjoni. Ejja. Grazzi Javier tal-li kont magħna. Illum rajtu persuna meta ċemplu forsi tafu għal min għandkom tistaqsu. Kemm qegħdin nies fit-tim qed li? 5 b'kollox. 5 min nies tista' semmihomna. Hija mela għandna lil Marion li hija visual impaired person li tuża screen readers, sighted person li taħdem magħha hija Ġenezja, u mbagħad hemm Alexei li jieħdu ħsieb color contrast u Eliza wkoll li taf tuża kemm screen reader u kemm color contrast. Proset. U jiena minn hawnhekk nieħu l-opportunità li nirringrazzja lilkom it-tim kollu li taħdem miegħu inti li intom persuni li tinsabu wara l-iskrin, fi veru sens tal-kelma pun intended. Wara l-iskrin li ma tidrux però qegħdin tagħmlu dan ix-xogħol verament siewi u verament tajjeb fil-komunità tagħna wara kollox kif inhu il-motto ta' fita, servizzi għal ħadd ħliefek. For nobody but you. Thank you, Javier. Thank you lejlek. Ibqaw manna ħanaddu għal-moment żgħir fej ħanaraw ftit filmati u korrelatati ma' dan id-dipartiment u mbagħad ħanaddu għat-tieni parti ta' dan il-podcast. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek. Priorità ewlenija tal-fita hija il-verifikazzjoni u ċ-ċertifikazzjoni tal-websites u apps. Dan sabiex naċċertaw aċċessibilità effettiva għal persuni vulnerabbli. Bekk, kulħadd ikun jista' jgawdi mill-mezzi diġitali. Is-servizzi jinkludi wkoll gwida għal klijenti sabiex isegwu d-direttivi Ewropej dwar l-aċċessibilità tal-web permezz ta' monitoraġġ li huwa kontinwu. Ħanaddu issa għat-tieni parti tal-programm tagħna u din hija l-iktar parti favorita tiegħi. Għal xiex? Għax jiena inħobb ħafna nitkellem ma' ħafna nies, nisma' l-istejjer ta' ħafna nies. U naturalment huma stejjer illi huma ispiranti ħafna u permezz ta' dan il-podcast inkunu nistgħu wkoll ngħixu l-vjaġġ ta' persuni oħra f'realtajiet tagħhom. U llum f'din il-parti għandna l-sur Joe Mikalli, għalli tajat li x-sur. Ekku, għaxet l kiena mill-imsida u l-imsida ma niswar. Ma niswar, għalli. Joe, simpatiku mens, kif inti? Nirringrazzaw l-Alla. Nsellimlek u grazzi tal-istedina ta'kom. Jiena nirringrazzjak tal-li ġejt fil-program tagħna u aċċettajt li tiġi magħna llum. Kollu bżonn b'għandan idejjem. Isma' tajjaġ ħafna x'jaf ikollna programm ieħor nerġa' nibgħat għalik. No problem. Joe, ejdenna ftit dwarek. Minu Joe? Joe, jina illum il-ġurnata ħanna la 53 years. Alla jbirek. Raġel mizzewweġ, mrati jisima Kristin, għandi tifla jisima Aleksandra. Nselmulhom minn hawnhekk. Mill-imsida, naħdem l-Università l-Biomedical. Proset, hej. Ejwa. Mill-imsida, tlift id-daw tajnejja b'aċċident, meta kelli 20 sena. Jiena, jekk nistanajlek kif tlift id-daw tajnejja wek, kont hija diskoteka Malta, San Ġiljan. Sewa. Jum qabel konna ftemna għalu li indilaw ħada sawdex, disko għawdex, għattilhom immorru. U kien hemm ommi. Kemm kellek żmien ġifieri? 20 years, 20. 20 sena. Kien hemm ommi qed li
ħanamlu barbecue, u għata l-barbecue, għattila le għax l-oħrajn ma kienux jisuqu, sħabet, u għattilhom li ħanitlab għantilħom miegħi. Insomma, toka di story short, għattil senar, għattila forsi il-ħat nieħdok se fuq il-monti fil-ħodu. U dik marrol, u dis il-ħut jitromina tlaqt. Paċe vilu għal-għawdex, dal-lej ma tarawniex. U insomma, għazal tawdex, un-bat. Da min kien biex ma jitħolġu kurz soħra, kien ġej mill-festa. Laqatni fil-karozza, jiena it-tort li kelli għax kelli seat belt u kien hemmhekk għax-show biss ma konx nilbsu. Inqlib bil-karozza u jiena ġej taħt il-karozza. U mbagħad kien hemm sħabi miegħi bdew jibku, waqaf raġel, kien jaħdem mal-ambulanza qallhom ħallukom mill-biki ejja naqalgħu ħansalvulu ħajtu. U mbagħad qattaw l-qmis dawru li marasi, insomma, took us this story short. Mort isperawdex, qalbi wafqet 5 times. Mbagħad ċemplu l-om il-missieri xi 3:30 ta' filgħodu, qalu l-om mikallef, qalu yes, qalu morru l-isptar forsi u tilħu t-tifel ħaj. Ejja marru xkanati St. Luke's, u insomma, kif kun ġibi helikopter il-mammi marri tiġi għalla kien hemm is-soldat, għalla seta għammi sinjura, għallu ħalli forsi. Minti l-ispartaw dex konti għatu xej? Ejja mammi ispartaw li ġibi helikopter li Malta. Ġabuk Malta. U għallu forsi t-tifel ħaj. U kif ratti kon faxex kont istjala zru tajt. Ommi, għabad ħasħazin za ma missiru għek. Insomma, mbatt lajt l-Ingilterra biex operawni, imma id-dawtajnija xorta tliftu. Ġiri, waqt l-inċident inti għandek memorji li tiftakar li? No, għaxina waqt f'koma kont. Ija, ma niftakar xejn li niftakar tal-vapur ta' u li għadu jidoqqu it-trumbetti u dik oħra il-bqija xejn iktar ma niftakar. Li minna unek li jista' joħroġ anka naqra talima żewġ talimi. Number 1 tkun qed issuq dejjem ilbes is-seat belt. U t-tnejn illi kun xrobt, kun fis-sakra issuq x'karozza. Ekku proset. Insomma, mbagħad tlajt l-Ingilterra, St. Bart's Hospital, Londra, biex operawni, ġejt lej Malta. L-importanti, anka kull min qed jarana u jismana, ġralek xi ħaġa, tittaċċetta ġbri tot tibki u dik oħra min tiħaġib xejn lura. Allura tittaċċetta u jekk taċċetta id-disgrazzja li kollok 3/4 tal-gwerra irbaħta. Ħanajdlek iva veru, u dak li qed tgħid huwa korrett u ispiranti ħafna, però il-proċess ta' li taċċetta mhuwiex proċess faċli lanqas. Enuna ħafna il-familja huma dejjem kienu miegħi u għadhom sa issa ġifieri dik anke tal-familja. Is-support huwa importanti. Iva, tajjeb ħafna. Qabel ukoll għan-nies neqsim il-vista jew omja ma kontx issib kważi xejn, ilhom il-ġurnata grazzi tal-internet issib kollox. By the way, jiena tal-limt il-computer grazzi il-fita, grazzi għas-sur Michael Mekallef. Michael Mekallef għallim il-computer u l-mara tiegħi hija Filippina u nafa grazzi tal-internet fuq l-internet. Huwa. Kompli għajdilna kemm għandek affarijiet sbieħ, xejdilna. Ġġara mbagħad, ġifieri ġejt lura Malta saret l-operazzjoni. L-Ingilterra l-operazzjoni saret. Għaddejt mill-proċess li bdejt taċċetta u xek. Ċefimni, ma għax dejjem. Ma x'kienet is-sigriet illi waslitek biex taċċetta l-acceptance? Ngħidlek. X'tip ta' support ingħatajt? Għax issa billi ħanibki. Seniħu. Imma ma taħsibx li kwestjoni ta' karattru wkoll ġew. Jista' jkun u li anka tawni għajnuna, anka Londra għajnuna ħafna. L-isptar. X'tip ta' għajnuna? Li oħra, it-tabib l-Ingilterra qalli li jiena peress li ftit dawt għannejja b'aċċident u rasi kien kollam kissira barra fejn għaddejlu b'tik il-nerv ma jafux kif numux. It might għalu il-vision li nġinara
tista' tiġi weħeda, imma ma naħsebx illum il-ġurnata ħanala 33 years li tifti dawtajnija u ma morx il-qudiem rajnija. Ġinti bqajt bit-tama li xi darba ħaterġa' tara. Ħanajdlek ħaġa. Jiena tajta li jiena ma narax għax taxxejlek il-Malti eħ bit-tama u mud bil-pina ħanini. Iva. Ekku. L-importanti għatina l-lum il-ġurnata għamejt. Naħdem ta' bnidem għama li nisser namel dik oħra. Umbat jek niġi nara, good luck to me. Iva, ikollek bonus umbat. Għax jek toqgħod Ekku. Iva. Umbat, ġera. Umbat għaddejt mill-fazi li aċċettajt, ħadd is-support kollu neċessarju. U naħdem l-università, umbat tallimt il-computer, grazzi għafat Intqajt mal-mara ma f'dan tal-perjodu. Imma wara tallimt il-computer, kont. Ejdli, għax intqajt maħħa permess tal-computer. Iva. Imma qed nitkellmu ġifieri fuq 30 sena ilu semmejtli. Mela. Għalhekk dak il-perjodu ġifieri bdejt titgħallem il-computer. Iva. U dal-persuna li semmejtilna? Sur Michael Kif intqajt miegħu? Hawnhekk tal-fita tani għajnuna kbira fuq computer u hekk tifhem. Kif sirt taf bih il-Michael? Kienu qaluli biċ-ċentru ħidma soċjali. Proset. U kont immur iċ-ċentru ħidma soċjali biex talimt il-Braille. Kien għallimuli s-Sur Renzo Dalli l-lum il-ġurnata madux maħna u kont tallimt ukoll l-switchboard, telefon operator ma' Marija. Il-teknoloġija tavvanza minn 30 sena ilu law. Anki fejn jidħol Braille. Kol, l-lum il-ġurnata jiena l-Braille. Munux naqra kodba, għaxaw l-audiobooks, imma zepju CD. Eżempju CD ta' Duren nikteb Duren, eżempju CD nikteb ħa. U kun dan ġaskan naqrom bil-Braille. Imma illum il-ġurnata, grazzi tal-internet. Kemm kienet faċli li titgħallem il-Braille? Mhux faċli, tal-Braille huwa naqra diffiċli biex titgħallmu, imma. U taħseb li diffiċli għax kont diġà adult meta bdejt? Isma' mhux easy biex titgħallmu u jiena ħoss bl-suba għandi vizzju kien ħobb ingerem id-dwiefer, ġifieri iktar imma kont inħossu. Imma l-lum il-ġurnata, grazzi tal-internet, anka fuq mobile u kollox, id-dinja saret daqs naqra, kont anka l-Filippini, kont ikellem nommi u l-misir u ħbib fuq Skype, jew kella fuq Facebook, WhatsApp u hekk. Isu minn ħdejku. Iva, veru, 100% sekk telefonat oħra Malta. Id-dinja ġeb daqs naqra. Iva. Isma' xi ħaġa interessanti li nsemmu wkoll li inti tlift il-vista tiegħek ta' eta kbira mhux twelit biha. Kellek realtà oħra. Kultant aktar ibsa meta dak ikun tefa' tilef id-dawtajnieħ b'aċċident bħali isek face switch imma oħra illi jekk jgħidli eżempju dil-mara b'xar isfar xarra bin-nokkli li flok aħmar li għalzit jew dublet iswed jiena nista' Iva, issa, jew nkella morna l-melliħa jgħidli eżempju ara fejn hemm dak it-taraxem tal-art tal-Madonna jew kella din nadira fejn ir-ramel jiena nista' npinġija ġo moħħi. Jekk inti twilit qama għandek id-dinja lik ma taf xejn. La taf x'inhu ma kuluri, jiena tgħidli kulur aħdar, naf x'inhu aħdar, jew abjed, jew iswed, jew blu, jew aħmar, jew isfar. Imma inti twilit qama isfar. Ma taf x'inhi. Għandek il-kelma, però tista' forsi timmaġina xi ħaġa oħra f'moħħok li tista' tassoċjaha mal-isfar ukoll. Imma qatt ma rajt xejn. Qed nifhem. Qed tifhem? Imma ifhem llum il-ġurnata anka mill-istarijiet saret għamlu upgrade kbira illi anka ħafna prosib dak li jkun minflok jkun tilef id-dawtajnieħ tista' ssir operazzjoni u dak li jkun jibqa' bil-viżjoni, tifhem? Iva. U l-importanti illi ġara dejjem se tħassu b'xi tipek sew xi gomma
trid taċċetta ġara u l-lum għaw ħafna jnuniet ta' NGOs u għafet, inti meta itfittex għall-għajnuna, issiba, għara meta weġġejt jina fil-1992 u tlift id-dawtajnija ċumbum. Il-familja tiegħi ma kienx eżempju l-isper ħassaqsi xi ħaġa ta' nisomja u kun jistgħu jtuk għajnuna, imbagħad kienu qalulna biċċeddu ħidma soċjali, kien Santa Venera, u insomma kienu marru hemmhekk, kien hemm anke xina kont inħobb inkun l-oratorju bil-Kirkara u kien hemm il-brother Alfred Vella. Illa ħox qed issebbi anke jien kont inkun l-oratorju bil-Kirkara. Mela forsi tafna qabel. Għalhekk jista' jkun qabel il-filming qed li inti mill-imsida qed li isni nafek. Fejn ngħidu jiena weġġejt. Fejn jiena fl-85 twilit. Jista' jkun mela. Kont żgħira kont nattendi ħafna l-oratorju. Hemm ċans mela dan. Mbagħad ngħidlek ma minn kont inkun. Tiġi tilab il-futbol. Iva, x'hemmhekk kien ground. Ground kien isemmuh parking. Eżatt. Jien minn hemmhekk, viċin ħafna tal-oratorju. U konna trabbejt. Konna nabu kien hemm il-biljard hemmhekk u kien hemm table tennis. Żgur, żożiti hemm kont ukoll u anke jien. Mela. 99% hemmhekk nafek. Tajni għal kundanna ġew. U xejdu il-brother, jesum ġust m'għandux brother, ħafna u anke kien mara anke iċċentu insomma. U niftakar kontijat Amur al-Brejl kien is-Surenzu Dalli li muli il-lum ġurnata madux mana u twilet ma jarax u kont għatlu imma forsi il-qoddim li ġinara wahdi għalli ġow għalli imma forsi meta għatlu ma nafx għalli ħabib aħdem li inti ma tarax għalli u jek tiġi tara għalli għuddak tuju għalli għaxeġ bit-tama mud bil-pina u zammejtu ritrat u dimi u dan għax issa bil-najt ħarġinara meta ma tafx. Din hija xi ħaġa interessanti illi tintaqa' u titkellem ma' persuna illi hija bħalek tkun relatabbli ħafna. Fil-fatt hawnhekk nieħu l-opportunità u nsemmi anki l-Fita Club illi qegħdin jaħdmu ħafna biex persuni illi għandhom ċertu sfidi f'ħajjithom jintaqgħu ma' persuni oħra u jitkellmu u jikkreaw u l-problemi ta' sammu xoċin u hemm ċans tajjeb illi tissa xaħat jisolvilek il-problema li kollok. Ekku. Ija. Int qajt mal-mara mbagħad ġew. Ejja, kienet il-matej mill-Filippini. Kif sibta ġew? Dak kontijat id-dar Antommi u kien naru toħti l-lum il-raġel. Eżatt. U kien mar il-Filippini holiday. U għetti kien fuq il-Filippini, u għalli tafti ċet jieġu għatu għara ħaniħu kont niħu drink, għatu ninżel isfermun iċċetja ma mara Filippina. U kont mor fuq il-jehu u għat li jina raġet ta' 30 sena. Eskur 30 dak Le, 20. Ma kienx għaddew 10 snin ġifieri. Le. Kienet kellek ftit wara l-inċident. Naqra l-inċident forsi ejjex il-mara ila mit 2004 f'xi 2000 kienu, f'xi 2000. Ġifieri 4 snin qabel ma ġiet Malta. Umbagħad kell eżempju viża għal 3 xhur u dan umbagħad għattila isma' wara l-eżempju għatila xi 5 jew 6 xhur Malta. Għaddu ġeddu eżempju ġimgħatejn biss. Għattila inti trid niżewġu biċ-ċivil, għattila jiena oġobni għattila jekk trid immorru għax kont kellimt il-Fader Alfred Vella ta' dar l-immigrant, il-Belt. U kien għalli jekk dan nikbu itra jemili li insomma u jtu ma 3 xhur viża u dawk 3 xhur niżżewweġ. U kont għattila, għatli iva rrit, u konna minnek u kienu ta' 3 xhur u dik 3 xhur iżżewġina. Umbat 3 snin wara iżżewġna bil-Knisja. Xi ġmiel. Mbagħad kellkom it-tifla. Iva. It-tifla twildet 2013. 2013, ġbita manda żmien issa. Ħatra 12 mit il-Griż ma ġimgħatejn ilu. Biex ma noqgħodx not ta' staqsejtek manda żmien. Ħatala 12. Iva, f'Diċembru, ġimgħa qabel Christmas. Proset, Ejwa. Ġifri inti naturalment illum qed tgħix f'dinja fejn għandek it-tifla u l-mara li jaddattaw ħafna. U li qatt ma rajthom, iva. U li qatt ma rajthom.
Imma qatt ma rajthom bajnejja, imma rajthom b'mod ieħor, viżjoni mod ieħor tal-ħajja, insomma, inti tista' tagħmel speċi ta' komponiment dan u speċjalment tifla fil-li kien daqshekk il-ġurnata seret titwal minn omma wek, tifhem, ma tkun ikun fi xi sabapidi biex kun titwal minna, insomma. Xieħlew. Insomma, nirringrazzjaw l-Alla. Tagħmlu attivitajiet fl-imkien għax it-tifla naturalment trabbiet u adattat anki għall-isfel. It-tifla tilab it-tennis, u tilab pickleball ukoll, u tmur anke l-karat. Ejja. Is-sena l-oħra x'tagħmlu fl-imkien? Attivitajiet fl-imkien? Eżempju ġieli noqogħdu nilabu d-dominos jinawi. Jew kellha morru biex. Għax hemm ħafna affarijiet teknoloġiċi wkoll li huma adattati għalik. Iva. Ara kemm rajta tevolvi d-dinja inti. Ejwa, għax imbagħad. Peress inti ma tarax imbagħad tibda taħdem fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' nies mill-vista, eżempju, bħal ma kon xtajt Citizen Band, is-CB. X'inhi Dan huwa radio tista' titkellem ma' nies li għandhom CB. Qed tifhem Malta stess. Mbagħad jiena kont ġibt license għal VHF, qed tifhem u għal HF u hekk qed tifhem. U tista' titkellem ma' min trid. Peress li jiena għamejt sibt hobbies differenti ju. Ekku, tadatta. Daqsekku. Pero aktar kmin itkellimna dwar l-sfida, x'kienet l-ikbar sfida u semmejt li l-Braille kienet diffiċli ħafna. Il-Braille jafuh il-mara u t-tifla wkoll? Le. Inti jiena biss taħdem bil-Braille. Ejwi. Pero kieku kelli nsemmilek sfida oħra, kif tweġibni? Fimni. L-acceptance forsi li taċċetta? Iva li taċċetta. Illi anka għadhom mhux tajbin, ma aħjar, il-bankini aħjar, illi n-nies kienu jħorġu bil-klib, kienu ħallu miħamġu bakri xieġbu, ħallu miħġu iktar. Ġifri, accessibilta barra fi triq, ġifri. Iva, għaxina nħorġeka bil-baston wahdi wek, tifhem, għabek. Għandek il-smart walking stick? No, le. Baston normali, għabek il-guide dog. Kellek il-guide dog. Iva, kien jismu Bo, konna tajbin, The Beauty and the Beast, you know. Sabiħ, kien bravo ta' ixkem, imma. L-umorizmu ta' ġo, daħiret. Imma, il-kelb mbagħad kien marmi wara jħassra, nisaqaħ, u ma bqax nusaħ pala guide dog. Ma ġajjaċ ġipiħor mbagħad. Essa ngħidlek u żammejtu, tifhem sakemm ma baqax jimxi iktar. U mbagħad konna raqadnieh, u jisu tlifti xi ħadd minn tad-dar. Għandek raġun. Qed tifhem? Għalhekk ma ġibx għax kull ma kien joqsu jitkellem kien bravo dak. It-telfa li titlef pet kienet diffiċli għalik. U l-mara ta' x'kemm kienu hekk sed kif seqgħu tajdi bil-Malti, kienu imbikmin u hekk qed tifhem? Ħadd allura nista' nimmaġina. Ejwa. Tlef membru tal-familja. Iva. Ġifri, l-accessibilità eżin mux teknoloġika, fit-triq, ġifri tħoss il-bankini għandhom ikun ktar wisajn, per eżempju? Ifimni. L-iktar, ma s-sax li il-bankini iktar, il-bankini jek ikunu dojoq ħafna, mux sajbin le. Jew kella li kunem ħafna garbage bags. Illi qed jostakola u triq fejn tgħaddi. Iva. Kultant anka pots kunu fuq bankina. Bankijiet. Qed tifhem? Għax bank, ħalli tagħmel bank, in-nies ikunu imma ħalli spazju minn wara ħalli jiena nista' ngħaddi minn wara l-bank. Qed nifmek. Mhux bil-fors minn qudiem u kien mistaqin nies u tolqothom qed ma tara xejn tkun. For granted naħseb li dawn l-affarijiet. Ara eżempju bħall-università. Il-biċċa qudiem il-farmasi hemm il-bankijiet meta jagħmlu l-madum kontattilhom u resquhom iktar barra l-istudenti jkunu bil-qiegħda jingħaddim wara l-bank. Tagħmel kuntatt pereżempju mal-kunsilli lokali. Mela għax vuċi bħalek hija persuna li inti avukat ta' persuni li huma bħalek hu. X'hekk jiġifieri qed tagħti l-vuċi il-persuni li huma bħalek. Tipprova jekk
tistanka tejn u tallem dak li jkun. Ekku. Why not? Għax irridu nifmu wkoll illi naturalment aħna jrid ikollna naqra iktar impromptu ġu dak li jkun jispjegalna affarijiet li ma naħsbux fuqhom, ġifieri għalhekk importanti. Imma ħana ngħidlek issi pajnuna kbira mill-Maltin ħi tanka kun mhix wada eżib kun hi għandhom so xejnuna Maltin għandhom qalbhom kbira. Qalb tajba mens, Ħafna. aħna kultant issemmu il-ħażin imma t-tajjeb Għandna ħafna tajjeb. mill-ħażin. Tifhem? Xiktar, illi għak ġil imronim xuwek, tifem? U tifetaj li, ejja, papa hi ħankun il-gajdok tijak jina. Ejja. Titkellem bil-Malti, tifla? Ejja. Eżgur edukazzjoni għaw Malta u kollox. Ejja. Il-mara tal-mitu l-Malti? U koll. Xi ġmiel. Ejja. Proset. Il-Malti taf Malti, Inglis, Spanjol u Filippinu, Emmenti tal-limtu l-Filippinu kol? Naf xi ħaġa żgħir maftita. Tarbex xi ħaġa. Ma waħda l-immolaw taġi. Ħankellmek bil-Filippinu u ħadi fimni. X'tib ta' teknoloġija tuża ġifieri ġew inti? Kif il-kompjuter? Mhux kompjuter biss, affarijiet oħra li forsi xi affarijiet li huma smart, pereżempju aħna fita nagħmlu dawn il-filmati żgħar, anke fuq pereżempju dawl li huwa smart, fejna fiena, xi modifikazzjonijiet li għamilt id-dar pereżempju biex tkun tista' ssajjar inti. Le, jiena il-kuker issa bil-Malti beħsib nibdlu u nagħmlu jkun xi ħaġa bid-dawl u bil-gass, għax il-gass ma nixelux, imma microwave, steamer, daħra ma naxxini, griljos, kolla kapaċi nħaddimhom u anka jekk il-ma kunx hemmhekk nista' nagħmel xi ħaġa li u anka li jom ukoll. Ġi għamilt xi modifikazzjonijiet id-dar pereżempju? Le, għax jiena id-dar din flet noqgħod jiena insomma, nimsida fl-iskola tal-primarja. Xejn tkun diġà ma narax u kien lest u il-missier jgħatlu għada din ġibli baqqun. Ma naret għalli għala. Għatlu ħanaqla il-madum. Għalli ħataqla il-madum. Għatlu jiena għalli tibdel kollox. Għalli les. Għatlu jiena ħanarmi kollox. ħanamel katusi ġodda dawlu il-maħalli u għamilt l-affarijiet li ikunu komdi għalija. Għalik, U il-post għamilt kollox miġdid. Eċ irridu nifmu wkoll li rrid tkun iktar aċċessibbli, pereżempju kurituri, kmamar, dawl, avolja inti mhux ħatuża d-dawl essaċ, imma fejna fiena xi tip ta' dawl tal-elettriku ġifieri qegħdin ngħidu li ħatuża fejna fiena għall-kitla. Iva. U daw l-affarijiet. Irridu jkunu kollha f'post fejn tilħaqhom. Ejwa, imma eżempju, jiena l-plakek kollha bis-switch għamilthom. Illi jekk titfiċċert li ikun mitfi fejt li switch minn mal-ħajt tal-plakka. Taħseb li hawn biżejjed għarfien u edukazzjoni meta tmur biex tixtri daw it-tip ta' affarijiet ma tilħwienet pereżempju? Ifimni, mhux daqshekk jmorru nies omja u hekk, imma issib għajnuna. U mbagħad fejn il-bib ta' barra kont l-electrician. Għatlu isma, tisseta mill-switch biex taqta' is-sofqa daw ta' sofqa għal-liwa. U għamil switch illi jekk nitfih bħal tal-gizer, jekk nitfih id-dawl tas-saqaf tal-post kollu jintefa'. U għak kuniet, għadi, jas, xrub trejtek u ċert illi il-bozzot mitfijin kolla. Imma mbagħad trid tadda tal-affarijiet inti ju. Ekku. 100%. U anka l-kompjuter jiena kompjuter normali niżiltlu program NVDA jismu minn fuq l-internet is-Sur Joseph Vella. Joe Vella. Tani anka ħafna juna kollu, kem ta' d-dar u anka ta' xol qiegħed bih, u nittajpja normali u jaqra li tekst.
Ekku, fil-fatt titkellimna wkoll fl-ewwel parti tal-programm illum dwar l-awditjar tal-websites. Illi naturalment inti ssibhom utli ħafna wkoll. Mela. Ġifieri kif taħdem direttament mal-fita, inti kif tagħti l-kontribut tiegħek għall-fita? Jew fita kif jagħtu l-kontribut tagħhom miegħek? Naħseb fiti jagħtu l-kontribut għax kull darba jkolli xi problema jew hekk, iġġebillhom u jgħidli ara ċempellil is-Sinjura Lara Zoppardi u dik is-saqsija dik tista' solvilek il-problema. Qed ngħidlek għax dawnek qed nitkellem miegħek. U dejjem jibatuk għand il-persuna illi tkun esperta fuq dak is-suġġett li tkun multidisciplinarju ta' nies. Tajjeb ħafna mhix xufier sal-ikbar wieħed hawnhekk kulħadd tajjeb ħafna. Hawnhekk. Immens, veru. Hemm xi affarijiet xi bidliet li tixtieq tagħmel fajtek jew li nkella tixtieq tibdel fis-soċjetà ġew? Le, jien anke l-università, naħdem l-università, kont anke qedtilhom hemm it-taraġ dik l-undercover pathway ġiet l-università inti. U kont qedtilhom isma' tistgħu qabel it-taraġ jagħmlu tape jkun isu Imqabbes? Isu mqabbes, Mrammel? Isu mrammel, għatilhom biex ikun dan. U għamluh, u easy ħafna. Kull darba l-Università ta' Malta tlabtom affarijiet illi ikunu easy għalija u anka n-nies neqsim il-visa dejjem għamluhom. Għamlu, proset. U ċumbum mhux għadu jitnikru. Proset. Hemm ukoll hemm is-Sur Luis Coleiro tas-safety nkellmu u dejjem qegħdin imkoxxa miskin. Hekk għandu jkun proset tas-sew. Iva. Hemm xi affarijiet li tixtieq tagħmel fil-futur? Fejn fiena? Tixtieq tagħmel xi sport pereżempju? Isma' qabel kont jiena President tat-Torbol Society for the Blind. Il-lum ġrata waqaft u hekk. Jew xi assoċjazzjoni, mux daqs ifibni ma naħseb tajjeb ifibni illi nibda kemmu nimxi naqra għax imbrek għal kibret. Tajjeb, imma għet li toħroġ timxi inti. Ma għandu bżon iktar. Ija. U li Nikola ħjar naħseb jena. Nikola ħjar. Iva. Dak li tixtieq issa. Iva. Mela l-mara nejdula. L-mara xinu li kell favorit tijak ġo? Il-laħam. Tifhem? Tikonna ħaxix u hekk? Mux daqsek. Għalek iżid fil-ħaxix. Iżid iktar fil-ħaxix u fl-ilma. Isma jena għamiltlek l-ilma qoddemka forsi jena nqast minnħati għaj li ma newetlek xilma tixrob. Grazzi. Wasalna fl-axħar ta' dan il-podcast illa li ġew il-problema tagħna taf xi tkun hawnhekk. Il-ħin dejjem. Nagħmel il-mistoqsijiet qatt ma nħares lejhom nispiċċa. Illa lix nispiċċaw niskru fil-konverzazzjoni. Għax inti tajba u żob kollu ġew moħħok. Niprova. Imma kif qed ngħidu ġifieri tidħol fl-istorja u tibda tistaqsi mistoqsijiet oħra. Vera napprezza il-ħin tiegħek. Grazzi inti. Hawnhekk illum. U anke jkollok bżonn nistennim xi ħaġa, jew dak mandawni dejjem napprezza. Isma' tatina messaġġ qabel ma nagħlqu lil dawk il-persuni li forsi semgħu bil-fita u qatt m'għamlu dik it-telefonata biex ifittxu l-għajnuna tas-servizzi ta' fita. Eżempju, l-ewwel ħaġa hija jekk dak li jkun irid iċċempel il-fita in-numru huwa 2276 Rajta? Dak li jkun jista' jċempel. Għal kurinkwa affarijiet tista' isibajnuna hawnhekk. Waqtinijiet tal-uffiċċju importanti jekk lej ħalli messaġġ. M'hemm bżonn illi tkun għama bil-fors għal ħafna tipi ta' diżabilità u hekk jew inkella anka ikunu n-numru ma żemmeħġu moħħhom. Naħseb ilek jiċċemplu 153 u mbagħad jgħidulhom mal-fiti jistgħu jqabduhom ukoll. Fimtek. Proset. U xejn dak li jkun inqalatu xi problema jew dik oħra m'għandux għalfejn inti fafrokna joqgħod jibki wieħed fuq wiċċu, issib lajnuna u b'naqra jnuna minn ħadd ieħor ukoll. Ix-xewqat jsiru realtà. Eżatt.
Eżatt, għal-inqas nagħmlu l-ħajja naqra iktar faċli. Daqshekk għal kulħadd, ejju ħej. Ekku, permezz tat-teknoloġija wkoll. Illum teknoloġija kibret ħafna. Wis. U affarijiet li qabel laqas konna noħolmuhom. Ma rridux nibżgħu minnha t-teknoloġija, rridu nużawha bħala tul. Iva, illum il-ġurnata it-teknoloġija saret tajba ħafna. Bħal eżempju l-internet għax jgħidu għax jisegħu affarijiet pastażati hemm ħafna affarijiet ta' li titgħallem minnu tifhem titgħallem tuża kif suppost u għall-benefiċċju ta' dak li tixtieq ukoll. Ukoll. Ismani, hemm informazzjoni li mhijiex korretta wkoll ta' ġifieri fuq l-internet għax qed ngħidu imma hawn ħafna metodi li nużaw bil-mod li japplika lina u li tajjeb għalina. Ejju ħej. Grazzi, Joe. Grazzi inti. Sellinna l-familja tiegħek. Nirringrazzjak. Il-ħin tiegħek huwa prezzjuż ħafna għalina għaliex ħadna ħafna informazzjoni utli anki biex inxerdu l-kelma nqajmu iktar għarfien ma' persuni illi n-niċċa tagħna tan-nies illi segwu dan il-podcast. Taf semmejnih il-podcast, Joe? No. Ħadd ħliefek. Oh, yes. Sabiħ, ħafna. Illa lix pal-motto, pal-fita li fl-ħar mill-ħar is-servizzi huma għal-kulħadd. Għal-kulħadd, għal-ħadd ħliefek għax huma individualized ukoll, ġifieri qegħdin nagħtu programm speċjalizzat għal-kull individwu, mhux programm wieħed għal kull. Iva, u anke għan-nies illi ma jibqgħux b'diżabilità jitalmu minnhom illi iltaqgħu ma' bniedem mhux battuħ taf kif għandek tidħol u tkellmu dik oħra kif għandek tipproċjah. Jiena taf kif inħobb nara l-ħaġa illi qed inħarsu lej fondazzjoni bħal Majfita pereżempju, ħanieħu ftit informazzjoni minn dak li segwejt, però dejjem nista' nxerret il-kelma x'jew għandi ħabib, jew għandi xi ħadd membru fil-familja, jew kulħadd jikber jekk Alla jrid, jekk inkunu privileġġjati biżejjed li nkunu anzjani f'ħajjitna wkoll, xorta waħda tista' tuża wkoll is-servizz ta' fita. Daqshekk mela. Grazzi, Joe. Grazzi inti. Grazzi lilkom illi segwejtuna għal podcast ieħor niltaqgħu fi ftit ġranet oħra biex naraw ukoll l-episodju li jmiss li għandna ħafna suġġetti relatati ma' servizzi differenti u ħafna stejjer reali, stejjer illi nitalmu ħafna minnhom. Grazzi tal-li kontu magħna. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.